nagħtukom l-għodwa tajba. Mill-Knisja Katedrali tal-Assunta fiċ-Ċittadella ta' Għawdex, jiena Francesco Piottart insellmilkom u nilqakom għal din ix-xandira diretta fejn se nkunu qegħdin inwasslulkom il-qudiesa ta' tberik taż-żjud immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma. Illum ħamis ix-xirka. Il-Knisja tqum filgħodu f'komunjoni sħiħa mal-Isqof tagħha ir-Raj Spiritwali tad-Diyoċesi. Is-saċerdoti mill-parroċċi u l-knejjes kollha tal-Knisja lokali jingħaqdu flimkien f'komunjoni waħda mal-Isqof tagħna sabiex jiċċelebraw dan il-jum tas-saċerdozju Kattoliku. Sidna Ġesu Kristu fil-jum tal-ħamis qabel ingħata għalina waqqaf dawn iż-żewġ sagramenti kbar li jmorru ma' xulxin. Is-sagrament tal-Ewkaristija illi naturalment jitlob ukoll miegħu is-sagrament tas-saċerdozju Kattoliku. Il-kor tal-parroċċa u l-Knisja Katedrali sejjer janima din il-funzjoni ta' dalgħodu taħt id-direzzjoni ta' Maestro Josef de Brincat, Maestro di Kappella tal-Knisja Katedrali. Qed naraw diġà il-proċessjoni tal-bidu illi timxi lejn l-altar waqt li il-parti l-kbira tas-saċerdoti jinsabu f'posthom minn fejn sejrin jikkonċelebraw. Ejjew nagħmlu minn din il-qudiesa talba għas-saċerdoti tagħna illi f'isem Kristu jaħduna u jħobbuna.
ix-xandira permezz tal-live streaming fuq il-paġna tad-Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll permezz tar-radijiet parrokjali. Ejjew nitolbu l-Ispirtu tal-Mulej kif jagħni dan l-innu tal-bidu sabiex ikompli jidlek bil-tfwieħa tal-Lusija lill-Knisja f'Għawdex. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U Jeżis inġbarna hawnhekk flimkien dal-għodu mhux biss biex inġeddu il-wedit tagħna u biex nikkonsagraw iż-żjud, imma fuq kollox biex nirringrazzjaw lil Mulej għal dan id-don kbir li huwa tagħna. Kollox jibda minnu. Nixtieq illum niftakru b'mod speċjali Don Anton Grek li għalaq 25 sena, mhux qiegħed magħna qiegħed il-Gwatemala, niftakru fih u nitolbu għalih. U nixtieq ukoll nirringrazzjaw lil Mulej għal dawk li qegħdin jiċċelebraw il-50 sena. Don Anton Borġ, Don George Farrugia, Don Giuseppe Pattartu, Don Salv Grima. Kollha Monsinjuri ma meċċ il-mons ta' qabel, skużawni. Ek nixtieq ukoll nsellem minn hawnhekk lil dawk li huma morda fid-dar, saċerdoti, li qegħdin isegwuna mill-kwarantina u dawk ukoll minħabba xi raġuni jew oħra mhumiex magħna. Insellem fuq kollox lil dawk li qegħdin barra minn pajjiżna biex iwasslu l-messaġġ, iwasslu l-ħabar it-tajba ta' Ġesu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dan ir-rat taħar lil Alla b'Ġesu bl-Ewkaristija, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minnha. Nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem verxni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe, eleison. Gloria in excelsis Deo. Laudamus Te. Adoramus Te.
Messia sacimus tibi, propter magnam gloriam tua. Domine Filii unicenite, Iesu Christe, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Tu solus Dominus, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. O Alla, inti konsagrajt li libnek il-wahdini bl-Spiritu Santu u għamiltu il-Messija u il-Mulej. Fil-ħnina tiegħek għamel li aħna li għandna sehem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari illi dejjem nisimgħu bħallum fil-liturġija tal-kelma ħames ix-xirka filgħodu meħud minn kapitlu 61 tal-Profet Iżajja ifakkarna li Alla isawwab l-Ispirtu tiegħu fuq il-poplu kollu, imma minn dan il-poplu huwa jagħżel għalih għaddejja ministri. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bagħad nindewwi il-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex inniedi is-sena tal-grazzja tal-mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion, nagħtihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-viestu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassissin tal-mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa inħallasom u nagħmel magħhom patt għal dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarahom ifaħħarhom u jarafhom li huma nisel imbierek mill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Is-salm sejjer janni it-tjieba tal-mulej. Ejjew aħna wkoll nagħmlu din it-tjieba li jkun sewwa fuqna illum. Marjella Spitieri Ċefaj tmexxi lill-miġema fil-kant tas-salm. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni flimkien. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Sibt lil David il-ħaddej tiegħi bis-sejti modesti għidliktu u tkun idi dejjem miegħu u drieju kolli saħħu. It-tjieba tal-mulej
il-milta u it-tiba tiegħu jkunu miegħi. Bismu titgħarra is-seta tiegħi u jsejjaħ li missirint Alla tiegħu u blata tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieni qari l-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu ifakkarna illi Ġesu il-mulej huwa x-xut ta' min joqgħod fuqu u dak li għamilna saltna Qari assisin mill-Apokalissi għal ta' Ġwann l-Missieru. l-Apostlu. Grazzja lilkom Muslim mirant Kristu Ġesu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja. Lil dak li ħabna u ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għadda saltna assisin għal Alla tiegħu u missieru. Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh, ġej fi sħab u lejnin kollha jarawh. Ukoll dawk li kienu nifduh u r-retels kollha tal-art jibdew jħabtu fuq sidrhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-mulej Alla, li hu u li kien għad irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-mulej. Ejjew nilqgħu aħna wkoll l-istedina tal-awtur tal-ktieb tal-Apokalissi u nerfgħu ħarsitna leħ dak li huwa l-bidu u t-tmiem ta' kollox. Narawh fil-Vanġelu ta' San Luqa midħol fis-sinagoga ta' Nażaret biex itenni dawk il-kelmiet tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, l-Ispirtu tal-mulej konsagrani, batni nwasal il-bxara tajba lil-fajrin. Flimkien? Gloria u tifħir lila Kristu. L-Evanġeljum qaddes se jixxandar li jenna mid-diaknu fid-djoċesi tagħna din is-sena Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Qala. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jara. Taħ f'idejh ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani, batni nħabbar il-ħersien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fajrin, u id-dawl miġdid lill-lomja, irrott il-ħelsien lill-maħurin, u inxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad raġala l-ktieb, taħlura lill-qaddejju għad bil-għeda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuq, u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum u tisimu. Il-kelma tal-mulej. Kristu, il-verb ta' Alla magħmul bniedem, il-kelma ħajja tal-missier, issa jsiru il-laħam li jingħata lina. Din il-kelma li tixxandar lilna f'kull liturġija hija l-kelma li tqaddisna, li tagħmilna sħaħ. Bħalissa l-isqof ta' għawdex ibirek il-miġema propju bil-ktieb tal-Vanġelu, waqt li issa nisimgħu it-tifsira ta' din il-kelma
mir-raj spiritwali tagħna nisimgħu l-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma għal din l-okkażjoni ħames ix-xirka filgħodu l-Qudiesa tad-Tberik taż-Żjud mill-Katedral ta' Għawdex. Nimmaġina li uħud minna waslu għaw għajjenejn minħabba fil-ħidma fix-xogħol li kellna dawn l-aħħar ġranet. Naħseb oħrajn minna forsi nistgħu nħossuna għajjenejn fil-qalb jew għajjenejn fil-moħħ. Imma kollox ma kollox, il-kol kemm aħna żgur li nippruvaw nagħmlu l-ħila kollha tagħna. Kulħadd bil-kapaċitajiet u bil-limiti tiegħu biex din il-missjoni li mhix tagħna, din il-missjoni li aħna rċivejna, u llum il-Vanġelu jagħmel enfasi fuq il-fatt li mhix tagħna, nippruvaw nwettquha mill-aħjar li nistgħu. Il-ħsieb tiegħi dalgħodu u meħud minn diversi sitwazzjonijiet li għexna dan l-aħħar. Għamilna l-eżami tal-kuxjenza f'kull wieħed mill-presbiterja tal-parroċċi tagħna. Imma fuq kollox kellna iż-żjara tas-suċċessur ta' Pietru, tal-Vigarju ta' Kristu fostna. U żgur li għada tidwi f'udnejna u għada tinħass f'qalbna lejna tagħna u tal-poplu ta' Alla li ġabet magħha il-miġja tal-Papa fostna. U kif tafu intom il-qofol, iċ-ċentru tad-diskors tal-Papa kienet dik il-frażi li jirrepeta għal 7 darbiet, diskors li jekk Alla rid fl-aħħar tal-Qudiesa se nagħtukom miktub, se nagħtukom f'daqsxejn tal-librett bħala tifkira mhux biss ta' żjara tal-Papa imma wkoll tal-Qudiesa ta' din l-Ewkaristija ta' dalgħodu. Għadha tidwi f'udnejna dik il-frażi tal-Papa, il-ferħ tal-Knisja u li twassal l-aħbar ta' ferħ u li tevanġelizza. Il-ferħ tal-Knisja u li tevanġelizza. Irrepetija għal 7 darbiet il-Papa. 7 darbiet numru perfett bħalli kieku jrid iddaħħalilna f'rasna, jrid iddaħħalilna f'moħħna fil-qalb tagħna. U mhux kombinazzjoni li proprju dalgħodu fiċ-ċentru tas-sirta ta' kapitlu 4 mill-Vanġelu ta' San Luqa nerġgħu nsibu għal darb'oħra din il-frażi, għal darbtejn b'modi diversi. U rġajna sibniha wkoll fl-ewwel qari l-ktieb tal-Profeta Eżajija. L-iskop tal-ħajja tagħna ċar daqs il-kristall. L-iskop tal-ħajja tagħna mhux għajr li nwasslu l-aħbar ta' ferħ, li nwasslu l-aħbar it-tajba. Interessanti għax il-kelma Evangelion, il-kelma Vanġelu, fl-etimoloġija tagħha, fl-essenza tagħha, tfisser mhux biss li twassal aħbar ta' ferħ, aħbar li għandek int u allura trid tgħaddija bil-fors lil ħaddieħor. Imma tfisser iktar minn hekk. Tfisser aħbar ta' ferħ adattata għas-sitwazzjoni ta' dawk li se jisimgħuha. Kważi aħbar li jittaffi l-għaġġ ta' dawk li jixtiequ jisimgħuha. Aħbar li hija attenta għal bżonnijiet tad-destinatarji. U dejn li lna tpoġġina l-kol kemm aħna f'responsabbiltà. Il-kol kemm aħna kull wieħed minna għandna x-xorti, għandna l-grazzja, għandna d-don ta' din il-krisma, ta' din id-dilka. Imma kull wieħed minna għandu wkoll id-dmir, il-missjoni speċifika marbuta speċifikament mal-persuna tagħna u mal-kelma tagħna li nwasslu l-aħbar it-tajba. Li nkunu attenti għal dawk li l-mulej poġġilna fit-triq tagħna, għan-nies li nagħmluha magħhom u li jagħmluha magħna. Nkunu attenti għal dak li jixtiequ huma, għal bżonnijiet tagħhom, nippruvaw ngħinuhom jedukawhom għax mhux kull bżonn, mhux kull xewqa nistgħu neħduha kif inhi, mhux kull xewqa meta naqtowha
tagħmel il-ġejt, imma kull xewqa taħbi taħta domanda iktar pura, domanda iktar sempliċi, xewqa diretta għal bżonn ta' Alla. U allura l-iskop tagħna u marbut mal-evanġelizzazzjoni, prinċipalment l-ewwel qabel kollox. U l-Papa dan għalulna mhux darba u tnejn, ħafna drabi, bħalli kieku aħna stess, jekk dik il-kelma tal-Papa hija Vanġelu, jekk dik il-kelma tal-Papa kienet attenta għal bżonnijiet tagħna, għal bżonnijiet tad-djoċesi tagħna, għal bżonnijiet tagħna s-saċerdoti ta' din id-djoċesi. Allura jfisser li l-kelma li qalilna l-Papa mhix biss aħbar tajba tiegħu imma wkoll taqtalaċ veru, laċ profond li hemm fil-qalb tagħna aħna l-ministri, aħna l-imsejħa u fil-qalb tal-poplu talla. Imma l-Vanġelu tal-lum jitkellem mhux biss mill-iskop, mhux biss mill-iskop. Jitkellem ukoll mill-identità, minn dak li aħna. U jekk aħna fl-iskop irridu noqogħdu ħafna attenti, għax faċli li nitilfuh. Faċli illi l-iskop jagħmluhulna id-destinatarji. Faċli li l-iskop tagħna jkun li nikkuntentaw lill-oħrajn. Faċli li l-iskop tagħna jkun kif qalilna l-Papa li niksbu status soċjali jew li nżommu status soċjali. Faċli li l-iskop tagħna jsir illi ma jkollniex konflitti man-nies tagħna. Faċli li l-iskop tagħna jsir li nżommu kwiet l-ambjent fejn naħdmu u nitilfu id-direzzjoni. Nitilfu dak li aħna magħmulin, maħturin, ikkonsagrati għalih. Allura xi tfisser il-kelma ikkonsagrat? X'inhi l-ispeċifiċità tagħna? X'jagħmilna dak li aħna? Huwa l-Ispirtu ta' Alla. L-Ispirtu ta' Alla. Interessanti għax il-Vanġelu ċar u sabiħ jippreżentalna lil Ġesu illi jmur lura kif kien imdorri jagħmel. Imur lura fl-istorja, imur lura fid-drawiet ta' żmienu, imur lura għal konsuetudni u l-konvenzjonijiet li kienu jgħixu fihom min-nies ta' qablu u li hu stess kien sar parti minnhom. Imma Ġesu joħroġ minn din il-konsuetudni, joħroġ minn din id-drawwa. Ma jibżax joħroġ minn din id-drawwa. Ma jibżax ifittexew is-silta fil-ktieb għalkemm ma kienx l-irwol tiegħu li jfittixaw għax kienet diġà ppreżentata minn rabbi tas-sinagoga. Ifittixaw jgħidilna l-Vanġelu. U mhux biss. Aħna nafu x'ġara wara dik il-pritka qasira ħafna imma effettiva, pritka ta' 9 kelmiet illi Ġesu jagħmel wara s-silta tal-profeta Iżajja. Nafu x'ġara. In-nies tħawdu, in-nies tgerfxu. Mhux tal-li hekk, tal-li minflok li n-nies qalu x'inhu jiġri, m'aħniex nifhmu sew, le, qalu Ġesu żbaljat, inħaġruh, nitfgħuh minn fuq l-għolja l-isfel. Ma bażax Ġesu. Ma bażax Ġesu jgħin lin-nies jedukaw id-domanda tagħhom. Ma bażax Ġesu jgħin lin-nies jindunaw li ma Messija tas-sew kellhom bżonn. Ma bażax Ġesu lanqas miċ-ċaħda tal-poplu. U dan kollu jkompli jurina x'jiġifieri li l-iskop tagħna ikun li nwasslu l-aħbar it-tajba. Imma bżonn li jkollna l-Ispirtu ta' Alla fina. Għax jekk m'għandniex l-Ispirtu ta' Alla, se nitkaxkru mill-Ispirtu ta' xi ħadd ieħor. Jew mill-Ispirtu tagħna, jew mill-Ispirtu ta' dawk li aħna nippruvaw naqdu. Faċli ħafna. Iktar diffiċli biex ngħixu l-konsagrazzjoni tagħna. Interessanti għax fil-Vanġelu il-kelma konsagrani qiegħda fl-awrist. L-awrist u tens Griek illi jibda imma ma jispiċċax, jibqa' dej fil-preżent. Jien għadni konsagrat, kull wieħed minna huwa konsagrat permezz tal-konsagrazzjoni tal-ordinazzjoni. Kull wieħed minna. U din il-konsagrazzjoni tibqa'
Imma l-konsagrazzjoni li hija don ta' Alla ma taħdimx weħda. Alla ma jaħdimx waħdu mingħajr il-bniedem. Hemm bżonn kontinwament tal-akkoljenza sħiħa, tal-ħidma sħiħa, tal-għotja sħiħa tagħna, fi kliem ieħor tas-santifikazzjoni tagħna, tal-qdusija tagħna bħala risposta għall konsagrazzjoni li tagħna l-Ispirtu Qaddis ta' Alla u li jagħtina kontinwament fil-ħajja saċerdotali tagħna. U din ma tiġix mill-ajru, din ma tiġix weħda. Għandna bżonn noqorbu lejn l-Ispirtu, jew aħjar, għandna bżonn ninħaffru, innatfu kontinwament fil-qalb tagħna, fil-qalb tiegħi l-ewwel wieħed. Għandna bżonn ninnatfu inħalli joħroġ l-Ispirtu fis-sempliċità tiegħu, fil-purezza tiegħu, fil-qalb tagħna, l-Ispirtu li rċivejna. Għax sfortunatament il-kol kemm aħna nafu x'jiġri, il-kol kemm aħna għandna djufijiet tagħna, il-kol kemm aħna għandna id-dnub, l-għadu l-ħażejn, li jinkwetana, li jittentana, u faċli ħafna li jikkaxkarna, u faċli ħafna li jissejr normalità ġdida, in-normalità żbaljata ta' dnub. Kif qegħdin nitkellmu issa minn normalità ġdida mal-Covid. Kważi aħna biex ngħidlek diġà għandna esperjenza ta' diversi tipi ta' normalità ġdida. Għax inkunu kapaċi nikkontrattaw ma' dnub, inkunu kapaċi ngħixu ma' dnub. Ma nibqgħux naraw id-tbatija li fih id-dnub, id-tbatija li jġib lilna u li jġib lil dawk ta' madwarna. Ma nibqgħux narfu, ma nibqgħux inħossu, ma nibqgħux induqu il-mor li jġib id-dnub. Ikollna niffurmaw fina tip ta' anestesija morali, tip ta' anestesija emotiva fejn jidħol id-dnub. U interessanti ħafna, għax jekk aħna nagħmlu l-loppju biex nissordu fejn hemm id-dnub, jispiċċa biex dak il-loppju jistordi il-persuna sħiħa tagħna. Jispiċċa biex dak il-loppju ma jħalliniex iktar f'kuntatt reali mal-emozzjonijiet tal-oħrajn. Għaliex? Għax kif jien inkun konxju mill-emozzjonijiet veri tiegħi se jitla il-guilt feeling, se jitla l-ħażen, se jitla s-sens li hemm xi ħaġa mhux sewwa fija. Allura kuntent ngħix il-barra minni. Ngħix il-bot mill-Ispirtu ta' Alla u l-bot minni u l-bot mill-poplu. Dan li jagħmilli id-dnub, din dik li tagħmilli n-normalità tal-ħażen jekk jien nidra ngħix fija. U allura llum frott l-eżami tal-kuxjenza li għamilna bħala kleru dioċesan, frott l-istedina imqanqla tal-Papa li għamilna fid-diskors tiegħu, aħna l-evanġelizzaturi. Illum verament ma t-tixtieq tal-wedit tagħna nixtiequ nġeddu, nixtiequ napprofondixxu l-identità tagħna bħala saċerdoti, bħala ministri ta' Alla, bħala konsagrati. Intom immaġinaw kif ikollu jidħol xi ħadd fil-Knisja, jaqbad il-kalċijiet, jaqbad il-ħwejjiet sagri, jaqbad l-oġġetti sagri u joħodhom għal serata ta' baħrejt. X'ngħidu aħna, kif inħossuna aħna? Kif ikollu jidħol xi ħadd taw fil-Knisja u jagħmel mill-Knisja maqjer, juża l-Knisja għal skopijiet differenti minn dak li magħmul għalih, ikkonsagrata. Kif inħossuna aħna? X'naħsbu aħna? Noqgħdu attenti li dak li nħossu għall-oġġetti inħossuh ukoll għalina, kull wieħed minna. Aħna konsagrati tal-mulej, aħna midlukejn mill-mulej. U din l-identità tagħna hi xi ħaġa sabiħa ħafna, xi ħaġa kbira, imma magħha iġġejb ħafna dmirijiet, iġġib ħafna responsabilità illi ma nistgħux ninsewwa, ma nistgħux inwarbuha. U jekk aħna rridu li l-poplu tagħna jiġġedded, jekk aħna nixtiequ li l-poplu tagħna jkollu fih is-sens ta' dnub kemm ngħiduha, m'għadu xejn ħażin, kollox beda jgħaddi. Noqgħdu attenti li ma jibdix jgħaddi kollox għalina. Noqgħod attenti jien li l-ħażin ma nibdix ngħidu tajjeb. Noqgħod attenti jien illi dak li jiena darba kien żball ma nidrax fih, ma jsirx l-istil tal-ħajja tiegħi.
Jew nitolbuh dal-għodu lill-mulej biex din il-qawwa tal-Ispirtu verament tidħol fina, tidħol f'kull wieħed minna. Biex verament din il-qawwa tal-Ispirtu tatina l-qawwa fejn m'għandniex, aħna dajfejn. Ma ninsewx illi it-12 għaddew mill-istess esperjenzi tagħna. Wieħed biju, liħor ċaħtu, u l-10 l-oħra ħarbu, dawn it-12, l-ewwel 12. Imma kienet il-qawwa tal-Ispirtu li għarfithom, li jenithom jindunaw b'dan kollu. Ma lqux għajnejhom bħalma kien jiġrilhom il-Farizej. Id-dnub sar in-normalità, il-ħażen sar in-normalità, in-nuqqas ta' impenn, in-nuqqas ta' twettiq ta' dmirijiet isir in-normalità. Il-Farizej m'għamlux hekk id-dixxiepli bil-qawwa tal-Ispirtu, ħallewh jaħdem fihom. U 12 persuna irnexxilhom ibidlu l-univers, irnexxilhom ibidlu d-dinja. Ejjew nitolbuh il-mulej din il-qawwa dal-għodu. U jkompli l-Vanġelu. Ikompli jurina min huma d-destinatarji tal-Evanġelju, tal-aħbar it-tajba. Ma' min iridu naħdmu aħna. U dan ipoġġina wkoll f'dawl, ikompli jgħinna neżaminaw, nirriflettu. Jekk id-destinatarji ta' Ġesu f'dan id-diskors programmatiku tiegħu fis-sinagoga ta' Nazaret, jekk mhux l-istess destinatarji tagħna. Isemmi Ġesu l-imjasrejn l-ewwel, l-imjasrejn, inwassal l-aħbar it-tajba lill-imjasrejn. Min huma l-imjasrejn? Il-profeta Eżajja jgħid dawk li għandhom qalbhom muġuha flimkien, dawk li għandhom qalbhom mitħuna flimkien. U allura l-mistoqsija tiegħi jien Don Anton, kull wieħed minna dal-għodu titkun. Jien kemm qiegħed infittex lil dawk li huma mitħunejn, lil dawk li għandhom qalbhom mafċa. Kemm qiegħed immur l-isptar, kemm qiegħed immur għand il-morda, kemm qiegħed immur għand il-familji li huma fid-dbatija. Dawn huma waħda mit-tipoloġiji tal-erba li jsemmilna Ġesu fid-diskors programmatiku tiegħu. Ma jsemmix lil dawk li jiġu kuljum il-Knisja. Mhux għax dawk għandna nitraskurawhom. Ma jsemmix lil dawk li m'għandhomx problema biex jitolbu, biex imorru fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Imma jsemmi fuq kollox dawk li huma l-iktar imbedejn, dawk li huma l-iktar imwarbejn. L-imjasrejn, l-omja. Il-kelma speċifika li għandna fil-Vanġelu turina pożizzjoni partikolari ta' dan l-ama. Palli kieku persuna tinstab fil-qiegħ ta' bejr fond, ta' spira fonda. U tara biss dak li jidher miċ-ċirku tal-bokka. Dak id-dawl, dak is-sema kaħlani, dak iċ-ċirku ristrett li jidher mill-bokka, dak hu l-ama. Nistgħu nidentifikaw mhux biss lin-nies tagħna mal-ama, ma kultant lilna nfusna, kultant lil nnifsi. Għax kultant l-affarijiet kif naraw jien, kultant il-viżjoni tiegħi tkun ristretta. Li nedukaw lin-nies, li ngħinu lin-nies ikollhom viżjoni iktar wiesa tal-fidi, li ma nikkuntentawx b'dawk li jiġu b'viżjoni ristretta, imma ngħinuhom verament jikkonvertu fil-mentalità, it-tifsira vera tal-konverżjoni, tal-bidla tal-moħħ u l-bidla tal-qalb. Isemmi l-Vanġelu mbagħad ukoll lill-imjasrejn, dawk li huma maqfulejn fil-jasar tagħhom. Min huma l-imjasrejn? L-imjasrejn huma dawk li huma skjavi, nista' nkun jien, skjav ta' vizzju, skjav ta' addiction. U għandna ħafna madwarna, għandna ħafna nies jitolbu l-libertà, jitolbu l-ħelsien għax iħossuhom imjasrejn, kultant saħansitra bi ħwejjeġ apparentement tajbejn. L-addiction tal-pornografija, l-addiction tax-xorb, l-addiction tad-droga, u nistgħu nibqgħu sejrejn, għandna ħafna jasar madwarna. Kemm huma fiċ-ċentru tal-appostolat tiegħi, jien Don Anton, kemm huma fiċ-ċentru, kemm huma l-qalb tiegħi, kemm daħli enerġija kuljum jew matul is-sena biex infittex lil dawn u ngħin lil dawn. Jew għalija qiegħed nitkellem b'sinċerità personali, jew għalija għadhom
dik l-inizjattiva ta' darba li kważi tagħmilni kuntent għax għamilt xi ħaġa ta' barra minn hawn li mhux tas-soltu. U għal Ġesu hija in-normalità. Il-ptokos, il-foqra, destinatarji oħra, ir-rabatejb ta' destinatarji. Il-foqra, min huma dawn il-ptokos? Interessanti għax fl-etimoloġija ta' din il-kelma l-ptokos huma dawk l-annimali żgħar li kif iħossu il-preżenza tal-bidem jaħarbu jistaħbew. Kemm għandna minn dawn? Kemm għandna minn dawn in-nies bla dinjità, bla identità? Ħarsu lejn l-immigrazzjoni, lejn il-persuni li aħna meta ngħaddu minn fejn u minn dawru wiċċna n-naħa l-oħra. Kemm persuni fid-djar tagħna, nisa u rġiel, tfal, m'għandhomx identità u makkalpestati fil-persuna tagħhom. Dawn huma d-destinatarji li Ġesu jridna nfittxu, lil dawn ridna nwasslu l-aħbar it-tajba. Aħna mibgħutejn, mhux fuq inizjattiva personali. Li kieku il-vokazzjoni tagħna hija inizjattiva personali, allura li ħadd ma ħajżommni fil-proġetti tiegħu u fil-pjanijiet tiegħi. Le, aħna mibgħutejn, mhumiex il-pjanijiet tiegħi, mhumiex il-proġetti tiegħi. Is-saċerdozzju tiegħi mhux ħidma għal Alla, imma l-ħidma ta' Alla fija tagħmel differenza kbira. Il-bidu tal-ħidma mhux jien imma Alla u dan jitlob disċerniment. Dan jitlob il-ħajja spiritwali. Dan jitlob kontinwità fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Inkella nispiċċaw nagħmlu l-proġetti tagħna imbagħad nofruhom għal Alla. Nagħmluhom għal Alla le bil-maqlub. Alla għandu l-proġett tiegħu u l-pjan tiegħu. U jien irid infittex b'responsabilità. Għaliex għax hemm nies li poġġa fit-triq tiegħi, nies li fdalli f'idejja. U allura b'responsabilità irid niddixxerni u mhux waħdi. Id-dixxerniment qatt ma jsir waħedna, imma jsir dejjem man-nies tagħna, f'komunjoni mas-saċerdoti u f'komunjoni mal-isqof flimkien. Lanqas jien m'għandi l-ebda qed nagħmel dixxerniment waħdi. Id-dixxerniment u azzjoni tal-Ispirtu u fejn hemm l-Ispirtu hemm il-komunità u azzjoni komunitarja. U allura dalgħodu jien nixtieq li verament tkun il-bidu ta' sena pastorali jekk Alla jrid minn Settembru l ġej il-qudiem. Nixtieq li niddedikaw verament il-formazzjoni tas-saċerdoti biex nerġgħu niskopru dak li hu sabiħ, il-kobor li hemm fina, is-sabiħ li hemm fina, is-sabiħ li d-dinja għandha bżonn, l-ispeċifiċità tagħna. U allura minn b'qalbi kollha, inħeġġiġkom u nixtieqkom li nkunu preżenti għall-inizjattivi li jagħmel l-Uffiċċju Kleru, illi joffri minn żmien għal żmien. Kemm jiddispjaċini, sinċerament, mingħajr ma nagħmel l-ebda ġudizzju għax m'għandi l-ebda dritt. Meta nagħmlu rtejr u jkun hemm 15, imbagħad nagħmlu rtejr ieħor u jkun hemm 15 oħra. Nifhem li dak li jkun ma jistax, li dak li jkun għandu x'jagħmel nifhimha. Imma nistaqsi jien li l-nifsi l-ewwel, imma jien nemmen fihom dawn l-affarijiet, ir-rejt nagħmilhom importanti għalija dawn l-affarijiet jew le. U jekk mhumiex importanti, mela x'inhu importanti għalija saċerdot? X'inhu importanti għalija saċerdot? Allura bil-ħeġġa kollha ta' qalbi inħoss verament li Alla jixtieq minna, jixtieq minn kull wieħed minna li nieħdu iktar bis-serjetà il-ħajja saċerdotali tagħna. Nieħdu iktar bis-serjetà l-missjoni tagħna. Għax inkella xiġrilna, nispiċċaw fil-kompensazzjonijiet. Flus, nisa, sess, pornografija, dan naslu biex nagħmlu aħna wkoll. M'għandna xejn aħjar minn ħadd ieħor. Jekk ma jkollniex l-Ispirtu ta' Alla illi kontinwament ħarisna u jieħu ħsiebna. Dak li kien jgħidu l-qaddisejn San Filippu Neri jottalija l-ewwel wieħed. Żommi dejk fuq Filippu għax Filippu jittra dejk. U kien San Filippu Neri. Għandna bżonn l-Ispirtu jkun magħna. Għandna bżonn inħalluh ikun magħna. Għandna bżonn niddedikaw nagħmlu ħin. Għandna bżonn nagħmlu ħin jekk m'għandniex nagħmlu ħin għall-iktar affarijiet essenzjali fil-ħajja tas-saċerdozzju tagħna. Inkella l-biża' tiegħi x'inhu? Il-biża' tiegħi hu li jew ngħixu bħal Ġuda, nkunu hawnhekk preżenti, nagħmlu kollox il-ġesti kollha preċiżi, liturġija preċiża, imma l-qalb tagħna alla biss jaffejnej.
il-bot. Jew inkella ngħixu mdejqejn, frustrati. Għax m'hemmx mod ieħor. Jew tikkompensa jew tgħix frustrat u mdejjaq. U l-mulej jixtieq għalina ħafna isbaħ u ħafna ħjar. San Pietru, tħeġġu biex tgħixu s-sejħa tagħkom kif għandkom tgħixuha. Tħeġġu biex tgħixu s-sejħa tagħkom kif għandkom tgħixuha. Il-ferħ tagħna insibuh fis-sejħa tagħna, insibuh fl-approfondiment tal-identità saċerdotali tagħna. Hemmhekk jinstab il-ferħ tagħna. Il-bqija nduru kemm induru, nispiċċaw biex inkunu mhux biss delużi imma naqgħu fid-depressjoni. U hemmhekk smajna l-omelija imqanqla tas-sew tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma illum nhar ħamis ix-xirka kif wieħed kien jistenna f'din il-quddiesa ta' tberik ta' żjud, omelija indirizzata partikolarment lis-saċerdoti biex f'Ġesu Kristu jerġgħu jiskopru l-iskop, l-identità u d-destinazzjoni tal-missjoni tagħhom, il-missjoni li jevanġelizzaw. Fakkarna fid-diskors sabiħ tal-Papa f'Tapinu 15 ilu, il-Knisja, il-ferħ tal-Knisja huwa illi tevanġelizza. Hija sejħa qawwija lis-saċerdoti tagħna biex ikunu evanġelizzaturi bil-ferħ u dan jagħmluh billi jiskopru qabel xejn fejn hi l-identità vera tagħhom. L-Isqof fakkar ukoll fil-ħtieġa ta' formazzjoni kontinwa għas-saċerdoti, ħaġa li qal sejjer jiffoka fuqha fil-pjan pastorali għad-djoċesi tagħna jekk Alla jrid is-sena d-dieħla. Din hija xandira diretta mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex għal quddiesa ta' tberik ta' żjud. Issa ser nassistu minn hawn ftit tal-ħin ieħor għal tiġdid tal-wedid saċerdotali, dan il-ġest qawwi illi s-saċerdoti madwar l-Isqof jagħmlu kull sena f'dan il-jum tas-saċerdozju Kattoliku. Wara dan imbagħad it-tberik u l-konsagrazzjoni ta' żjud. Ejjew ninaqdu f'dan il-mument mas-saċerdoti tagħna u nitolbu għalihom. Ħuti Eżies ta' kull sena bħall-lum issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-Mulej Ġesu ta' semm is-saċerdozzju tiegħu lill-Apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira. Tridu intom iġġeddu quddiem l-Isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-Mulej Ġesu u ssiru tixbħuh iżjed billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlejn mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir. Meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu id-dmir qaddejs li tgħallmu imqanqlejn mhux mir-reba tal-ġejt iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom u li di Eżies itolbu għal presbiteri tagħkom biex il-Mulej ixerret fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwasslukom għandu li ulajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. U itolbu għalija wkoll biex inkun fidejl fil-qadi ta' dmir apostoliku afdat lili fiċ-ċokon tiegħi u nsir fostkom xbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis ir-raj it-tajjeb li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Il-Mulej ħarisna il-koll fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Amen. It-tiġdid tal-wedid tal-mamudija, tal-wedid saċerdotali, skużawni,
intemm b'eżortazzjoni lilna l-poplu kollu ta' Alla sabiex nitolbu għar-rajja tagħna dawk li l-mulej poġġa sabiex fismu iwettqu dan il-Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni. Għalhekk inkomplu nitolbu għas-saċerdoti, speċjalment għall-morda, għal dawk li jħossuhom dgħajf, għal dawk li jinsabu fi kriżi vokazzjonali. Dawn huma għaddejja tagħna, ministri tal-ħnina ta' Alla, illi aħna bħala il-poplu qaddis u fidil ta' Alla, kif iħobb isejjaħlu l-Papa Franġisku, aħna f'obbligu illi nitolbu għalihom. Iż-żejt illi ġie msawwab fuq rashom fl-ordinazzjoni ikompli jixteret fuqna wkoll sabiex huma jqazzuna bl-Ispirtu Santu. U issa f'dan il-mument waqt li l-kori kanta innu ta' talba lil feddej qaddis tagħna sabiex isawwab fuqna l-Ispirtu Santu, jittellgħu fuq l-altar quddiem l-isqof it-tliet żjud. Iż-żejt tal-katekumeni li jintuża fil-magħmudija, iż-żejt tal-griżma li jintuża fil-konfirmazzjoni u fl-ordinazzjoni saċerdotali, u iż-żejt tal-morda, id-dilka qaddisa li bija jiġu midluka għas-salvazzjoni tagħhom il-morda tagħna. Diversi saċerdoti itellgħu dawn iż-żjud fuq l-altar sabiex issa minn hawn ftit tal-mumenti oħra bit-talba li jagħmel l-isqof fuqhom jiġu imbirkaw konsagrati. Din hija l-offerta għaż-żejt tas-sakrament tal-morda. Nibdew b'talba illi jsir propju fuq iż-żejt tad-dilka tal-morda. U Alla missier ta' kull faraġġ, intrid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tiba tiegħek għati widen għat-talba tal-fidi, ibad mis-sema d-difensur l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq dan iż-żejt li jintoġbok nislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuqu il-barka qaddisa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ u jeħilsu minn kull dbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek f'isem Sidna Ġesu Kristu. Amen. U hemmhekk assistejna għad-berik taż-żejt tal-morda, iż-żejt li jintuża għall-griżma tal-morda fuq l-eżis morda tagħna sabiex isaħħaħhom kemm fil-ġisem u kemm fir-ruħ. Saċerdoti oħra issa itellgħu it-tieni żejt li se jiġi mbierek dalgħodu, iż-żejt għall konsagrazzjoni tal-katekumeni, jiġifieri żejt li jindilek fuq il-ġisem tat-trabi u anki oħrajn adulti illi se jiġu magħmda mhux biss f'Sibt Ilgħid fl-għaxija fil-lejl qaddis tal-Għid imma matul is-sena kollha illi ġejja. Dini l-offerta taż-żejt għal konsagrazzjoni tal-katekumeni. Dan iż-żejt issa jittella bħal ta' qablu quddiem l-isqof biex jagħmel it-talba ta' tberik fuqu. U Alla qawwa u ħarsien tal-poplu tiegħek, birek dan iż-żejt li inti ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa. U saħħaħ il-katekumen li jindilku bih, għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu, qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom uliet adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħinja fija bi Kristu Sidna. Amen.
qed naraw jittella issa it-tielet żejt li għalih hawn talba itwal għaliex huwa żejt li mhux biss se jiġi mbierek imma ikkonsagrat huwa ż-żejt tal-griżma l-aktar żejt importanti li jintuża mhux biss mill-ġdid fil-magħmudijiet imma b'mod partikolari fil-griżma tal-isqof u fl-ordinazzjonijiet presbiterali u episkopali huwa żejt li jintuża dalwaqt għal diversi griżmi fil-parroċċi kif ukoll fl-ordinazzjoni presbiterali tad-djaknu li qed jassisti dalgħodu. Din hija l-offerta taż-żejt għall-griżma mqazza. Dawn iż-żjud qegħdin jittellgħu mis-saċerdoti li semmew fil-bidu mill-isqof illi s-sena qed jiċċelebraw il-50 anniversarju presbiterali tagħhom. L-isqof iħallat ukoll flimkien maż-żejt tal-griżma il-balzmu, sinjal tal-fwieħa tal-qdusija ta' l-Ispirtu Santu. Fil-fatt dan huwa l-ġest li qed jitwettaq bħalissa qed naraw li djaknu jixħet il-balzmu fil-kontenitur taż-żejt tal-griżma illi l-isqof issa jitlob fuqu fiskiet u jonfoħ fuqu ġest qawwi ħafna fil-liturġija ta' dalgħodu illi ifisser ir-riħ, in-nifs tal-Ispirtu Santu. Dan wara li naturalment jitħallat dan il-balzmu maż-żejt huma sinjali qawwija ħafna tal-liturġija illi propju jindikaw il-grazzja tal-Ispirtu Santu, iż-żejt ifuħ tal-qdusija tiegħu illi se jissawab fuq tant minn ħutna matul il-ġimgħat u x-xhur illi ġejjin, b'mod partikolari fuq is-saċerdot il-ġdid li se jiġi ordinat. L-isqof issa jistedinna sabiex ninaqdu miegħu fit-talb. Ħuti Jeżis, ejjew nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-griżma u biex dawk li jindilku biha minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla. Il-kelma griżma tfisser appuntu dilka għaliex dan iż-żejt jiġu midluka l-uliet fil-Knisja illi jiġu konfermati bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-isqof għadu kemm nefaħ fuq dan iż-żejt u issa jgħidin it-talba sabiħa. U Alla, li tkabbar u tmexxi l-qudiem kull ġid tar-ruħ fit-tiba tiegħek il-qarrat il-ħajr li bil-qima kollha l-Knisja ferħana qed tammillek permezz tagħna. Int fil-bidu ridt li l-art tnibbet is-siġar li għamlu l-frott tagħhom u fosthom is-siġra taż-żebbuġ li minna nieħdu dan iż-żejt mill-itjeb li bih ninqdew għall-griżma mqazza. David imnebbaħ mill-ispirtu tal-profezija, għaraf minn qabel il-misteri tal-grazzja tiegħek u għandna li ż-żejt jagħmel lil wiċċna jiddi. Meta l-ilma tad-dilluvju niżel fuq l-art u ħasel id-dinja minn ħżunitha, il-ħamiema bil-fera taż-żebbuġ f'munqara, xandret li jisliem reġa' ntrat lill-art u bekk intajtna xebħ tad-don li wara żmien battilna. Imbagħad fil-milja ta' żminijiet għarraftna sewwa t-tifsira ta' dan ix-xebħ. Għax wara li bl-ilma tal-magħmudija nitnatfu minn ħtijtna kollha, dan iż-żejt imqaddes li jindilek fuq ġibinna jimla l-wiċċna bilena u f'qalbna jroddilna sliem. Int ordnajt lil qaddej tiegħek Mosè biex lilħu Aaron wara li jnatfu bl-ilma jidilku wkoll b'dan iż-żejt u hekk jikkonsagrah għas-sejs. Ġie ieħor wisq akbar u rejtna meta ibnek Ġesu Kristu sidna rid lil Ġwanni jagħmdu fl-ilma tal-Ġordan għax jien dak il-ħin mis-sema bad fuqu l-Ispirtu Santu f'sura ta' ħamiema u bil-leħen l-instama tajtna xhieda tal-għaxqa li sibt fibnek il-waħdini hekk ta' bil-ħaq ritturi fis-sewwa dak li fuqu kien ħabbar il-profeta David meta qal dilkek Alla tiegħek b'żejt ta' għena aktar minn sħabek. Nitolbuk għalhekk mulej biex il-barka tiegħek tqaddes dan iż-żejt ħolqien tiegħek ixħed fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu bis-seta wkoll ta' Kristu tiegħek li għall-isem qaddis tiegħu issemmiet il-griżma li bija għoġbok tikkonsagra lejk assisejn u slaten, profeti u martri. Wettaq nitolbuk din il-griżma biex lil dawk li se jiġġeddu bil-ħasil ta' ruħhom fil-magħmudija tejjhom tajjeb għas-sagrament tas-salvazzjoni u tal-ħajja. Għamel li wara li jindilku b'din il-griżma li tqaddes u ma jeħilsu mit-taħsir tal-ewwel twelejt, isiru tempju tal-kobor tiegħek u jibdew ixerdu madwarhom il-fwieħa
ta' ħajja tajba li toġbok. Għatihom din id-dilka mqazza biex skont il-ħsieb moħbi tiegħek jiksbu l-ġieħ ta' slaten, assisin u profeti u jxiddu fuqhom il-libsa tal-uffiċċju li qatt ma jittiefes. Jalla tkun griżma ta' salvazzjoni għal dawk li jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu. Tagħtihom sehem il-ħajja ta' dejjem u sseħibhom fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Talba tas-sew sabiħa din li għadna kemm smajna illi f'ċertu sens tfisser ukoll pass wara l-ieħor l-istorja tas-salvazzjoni u kif din l-istorja tas-salvazzjoni tagħna dan iż-żejt ħati fsira tas-sew qawwija biex jikkonsagra fost il-poplu ta' Alla saċerdoti, profeti, slaten, martri, konfessuri. Aħna l-koll midluka b'dan iż-żejt permezz tal-mamudija u l-griżma tal-isqof. L-nofs it-talba is-saċerdoti l-oħra ingħaqdu wkoll mal-isqof b'idejhom merfuqa l fuq waqt il-parti finali tal-konsagrazzjoni ta' dan iż-żejt li issa fit-tmiem il-qudisa jitqassam ukoll flimkien maż-żjud l-oħra lil kappillani u arċiprieti preżenti fil-Knisja Katedrali. Kif stajtu taraw ukoll fuq l-iscreens tagħkom, issa ttellew ukoll l-offerti tal-ħobs u l-inbit għas-sagrifiċċju fuq l-altar. Dawn ittellew mill-familjari ta' Don Anton Grek, il-missjonarju minn din il-parroċċa tal-Katedral fil-Gwatemala illi din is-sena qiegħed ifakkar u jiċċelebra il-25 anniversarju saċerdotali tiegħu. Nawgurawlu minn hawn flimkien mas saċerdoti l-oħra li qed ifakru wkoll ġublew tad-deb presbiterali. Infakru li dinja xandira diretta mill-katedral ta' Għawdex fejn l-isqof Anton Tewma flimkien mas saċerdoti u l-kleru kollu ta' djoċesi ta' Għawdex qiegħed jiċċelebra l-quddisa ta' tberik ta' żjud f'dan il-jum tant għażiż ta' ħamis ix-xirka illi l-lejla jintroduċina bil-mod għat-tridu Paskwali. Il-kor tal-parroċċa u l-Knisja Katedrali qiegħed janima din iċ-ċelebrazzjoni immexxi minn Maestro Mariella Spiteri Ċefaj waqt illi mill-ġdid inselmu lil tant li jinsabu maquda magħna, partikolarment saċerdoti morda, saċerdoti msefrin, imma wkoll intom il-morda, l-anzjani, l-emigranti tagħna u dawk maqudin magħna permezz ta' Shake Television u radijiet parrokjali. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex
biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l quddiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissoħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. U biħsib li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali li l-poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem, fl-ikla tal-għid li jħejju għal uriedek. Imexxu bl-imħabba il-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom, iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Missier ħanin, miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna. Ilqa u bierek dawn l-offerti, sapja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija sliem, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jissoqli u mal-isqfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Takar mulej fil-qaddija tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Jien taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma wresqu t-talb bix-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imsebħin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, imġeddu bil-qima t-tifkira tal-Glorjusa dejjem Verġi Marija, Alla u Sidna Ġesu Kristu, tar-raġel tagħha San Ġusepp, tal-Apostlu u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrea, Ġakbu, Ġwanni, Tomas, Ġakbu, Filippu, Bartolmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprijan, Lawrenz, Grizogonu, Ġwanni u Pawlu,
Gozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha. Għal-merti u għat-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalini il-ġisem bid-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw lil-lejl qabel ma bata ħaj il-ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refa' għajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu, imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara l-ikla, ħa dan il-kalċi għażiż f'idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu, imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek qabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek ta' qabilna bis-sinat tal-ħalwan Mahdija. Qegħdin jisru fis-stim. Ħilna lihom mulej, għatlilhom il-dak kollha li jisruħu fi Kristu, lena id-dawl u stim. Lilna wkoll mit-timbin għaddejja tiegħek
li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Atina sem fix-xirka tal-qaddisin apostlu martri tiegħek. Giovanni, Stefano, Mattia, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino, Pietro, Felicita Perpetua, Agatan, Lucian, Agnesen, Cecilian, Anastasian. U tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merki tagħna, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nagħmlu l-qalb Alla missier u jieħu ħsiebna aħna wliedu, b'mod speċjali aħna wliedu prediletti, mażulin biex ngħixu fuq is-sura u xbija ta' ibnu l-Ażiż. Induru lejh u l-kol kemm aħna mid-djufija tagħna, il-kol kemm aħna mill-qalb fqira tagħna ngħidulu: missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid inti kif is-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfr lilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħatjarina, iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mit-teni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, u lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu u missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Kliem l-awtur tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu illi idaħħalna għal dan il-misteru tal-Ewkaristija illi niċċelebraw f'kull qudiesa dinja l-aħħar qudiesa qabel jiftħu t-tlettim qaddisa tal-Lejt u l-unika waħda li qed issir fil-Knisja kollha fid-Djoċesi, waħda f'Malta, oħra f'Għawdex, ma jsir l-ebda qudies ieħor fil-parroċċi illum dalgħodu biex propju l-Knisja kollha tingħaqad madwar ir-raj spiritwali tagħha għal dan il-mument ta' talba s-saċerdoti tagħna
Fil-fatt waqt it-talba Ewkaristika, il-kanoni Ruman, l-ewwel talba Ewkaristika illi intużat f'din il-quddiesa, rajna wkoll lill-erba' saċerdoti illi 3 minnhom huma dawk li qed jiċċelebraw il-50 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Monsignor Salv Grima minn Nadur, Monsignor Anton Borċ mill-parroċċja ta' San Ġorġ fir-Rabat, Monsignor Giuseppe Attart mill-parroċċja ta' Nadur ukoll. Waqt li ma kienx maqut magħhom hawn imma jinsab maqut magħna spiritwalment Monsignor George Farrugia mill-parroċċja tax-Xara. L-erba' saċerdoti li qed jiċċelebraw il-50 anniversarju presbiterali tagħhom u kienu il-konċelebranti prinċipali flimkien mal-isqof waqt din il-quddiesa. Nitolbu għalihom, nitolbu għas-saċerdoti kollha tagħna u jew għall-benefiċċju tagħkom it-telespettaturi u semmija illi minħabba sitwazzjoni ta' Mart jew impossibilità oħra ma tistgħux toħorġu minn djarkom, nagħmlu it-qarbina tax-xewqa f'dan il-jum ta' twaqqif tal-Ewkaristija. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
għax il-bewsa ta' fommok ħanina, fija toma ta' ħobs is-smewiet, fit-tanniqa ta' qalbi ma' qalbek, ruħi toxa fil-mewġ tal-ħlewiet. Kliem ta' sew sabiħ minn dan l-innu nirien ta' mħabba, jew aħjar kif nafuh kemm ħelwa l-amara ta' mħabtek. Il-pinna tal-poeta nazzjonali Lunkarm Sajla, miktub fl-1938 u li il-kor dal-għodu enna mhux biss inkantaw imma nikkontemplaw bil-ġmiel ta' dawn il-kelmiet l-Ewkaristija mqazza illi hija l-għajn u l-quċċata tal-fidi tagħna. Is-saċerdoti huma dawk illi il-mulej għażel u kkonsagra sabiex jagħtuna l-Ewkaristija. Jew inroddu ħajr ta' dan id-donek kbir illi huwa tant aċċessibbli għalina l-insara f'kull quddiesa xortina daqshekk tajba li nistgħu niċċelebrawha flimkien bħala komunità u din hija sejħa lilek illi qiegħed tisma', lilek illi qiegħda ssegwi permezz tat-televiżjoni. Jekk hu possibbli tibqax f'darek imma oħroġ għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet u ħu sehem ħaj fil-quddiesa kull nhar ta' ħadd possibilment kuljum. Il-quddiesa vera hija dik li hija iċċelebrata madwar l-altar, dik li fija tieħu sehem il-komunità kollha. Għandna d-don ta' saċerdoti li jagħtu ilna, però huwa don ikbar dak tal-komunità li tiċċelebra kuljum dan il-mument għażiż illi huwa l-għajxien mill-ġdejt tal-esperjenza tal-Kalvarju. Ġesu kull darba mingħajr iċ-ċarċir tad-demm imuta għalina joffri lilu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna f'kull Ewkaristija illi niċċelebraw. Dalgħodu fil-Knisja Katedrali għandna x-xorti li qed niċċelebraw mill-ġdid fil-jum tagħha din iċ-ċelebrazzjoni ta' tberik ta' żjud. Is-sena l-oħra minħabba l-pandemija saret f'Mejju. Numru ristret ta' nies fil-Knisja Katedrali, waqt li s-sena ta' qabel ma kienx saret fil-jum propju tagħha imma ġiet maquda wkoll mal-ordinazzjoni presbiterali li kienet saret fuq is-santwarju, fuq it-suntier tas-santwarju ta' Pino. Din iċ-ċelebrazzjoni tant sabiħa illi għexna flimkien dalgħodu kif diġà semmejt, iddaħħalna bil-mod il-mod fis-sigħat intensi tat-tridu Paskwali, it-tridu tal-għid qaddis tal-Mulej, illi anki fuq din il-paġna ta' YouTube u Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll fuq dik ta' Radio Katedral Online TV jiġu mxandra dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ibda mill-lejla ħamis ix-xirka, għada l-adorazzjoni tas-salib jum il-ġimgħa l-kbira u mbagħad il-lejl qaddis tal-għid. Nħeġġukom issegwu l-ħinijiet illi ġew imxandra wkoll permezz ta' poster fuq il-paġna ta' Djoċesi. Palissa qed naraw l-abbatini li qasmu lil kleru kollu preżenti hawnhekk kopja bid-diskors kemm bit-Taljan u kemm bil-Malti jew aħjar l-omilija illi dusija tiegħu il-Papa Franġisku fit-2 ta' April li għadda, is-sibt 2 ta' April fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu għamel fil-laqa sabiħa ta' talb illi huwa mexxa propju quddiem is-Santwarju ta' Omna Marija Omna il-Verġni Mqazza ta' Pinu. Wa diskors dwar il-ferħ tal-evanġelizzazzjoni illi kif qal l-isqof l-omelija il-Papa tenna għal 7 darbiet sħaħ waqt dik l-omelija. Nitolbu. Fiċ-ċokontana nitolbuk u Alla li tista' kollox biex aħna li jġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistoqilna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Missir tagħna fi Kristu Anton Tewma għal grazzja ta' Alla ta' Sede Apostolika Isqof ta' Għawdex jagħti l dawk kollha hawnhekk preżenti miedma miħtijietu imqarru qarbna il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Jitolbu lil Alla l-Papa Franġisku għal Isqof tagħna u għall-Knisja Mqazza Omna u fiċċu li tgħixu f'għaqda sħiħa magħha b'ħajja li toġob lil Alla. Precibus et meritis Beate Maria Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Johannes Baptiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et Omnium Sanctorum Misereatur Vestri, Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam.
indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos et maniat semper. Amen. Morru eħxu fil-paċi ta' Kristu. In rottu ħajr lill'Alla. U dik hija t-tislima finali illi id-diaknu jagħti lil ġemma u preżenti u lilna li qed insegwu minn djarna biex tintemm din il-qudiesa ta' tberik ta' żjud fil-Knisja Katedrali tal-Assunta fiċ-Ċittadella l-Belt Victoria Għawdex, immexxija mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma fil-preżenza ta' qatt sabiħ ta' membri tal-kleru dioċesan, anke reliġjużi, u l-poplu ta' Alla li dalgħodu tlabna flimkien għas-saċerdoti tagħna jew tassew nġorru din il-fwiħa tal-qdusija illi s-saċerdoti jaqasmulna b'mod partikolari permezz tas-sagramenti, ejjew nitolbu għalihom, ejjew nidħlu fl-ispirtu tat tridu qaddis tal-għid li nibdew ngħixu mill-lejla. Ix-xandira minn din il-Knisja Katedrali tat-tifkira solenni ta' twaqqif tal-Ewkaristija u bir-rit tal-ħasil tar-riġlejn tibda fis-7 tal-lejla, s-7 ta' filgħaxija. Min-naħa tagħna aħna ma tfadilna xejn li nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal dan il-mument. Nawgurawlkom minn qalbna tridu qaddis tal-għid u nirringrazzjawkom illi issegwu il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex u tal-Knisja Katedrali. Lodwa tajba lil kulħadd.